Nilqakom għal programm ieħor politiko. Illejla ġew l-istudju miegħi nilqa' lill-Professur Simon Merċieqa li ħajkun kandidat indipendenti għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Simon, nirringrazzjak ħafna talli lqajt l-istedina tagħna. Mela, x'ġalek tikkontesta din l-elezzjoni? L-ewwel qed nirringrazzjakom talli oġobkom tistennuni. Ir-raġuni li qed nikkontesta l-elezzjoni huma personali u anki nazzjonali. Personali fis-sens li jiena bħalma tafu vittma ta' numru ta' kawżi fil-qorti li saru biss dak li jgħidulu bl-Ingliż chilling effect, vordiri u intom ukoll vittma tagħhom bħalma tafu, vordiri daw jagħmlu omlok mhux għax vera jkun hemm libell, mhux għax vera jkun hemm malafama, mhux għax vera tkun qassam xi materjal li mhux suppost qassam, imma jagħmlu omlok biss biex jippruvaw ikissruk. Magħhom ikollhom is-support tal-mainstream media, magħhom ikollhom is-support tal-media anke tal-Kurja, minnaħa titkellem fuq l-imħabba. Mbagħad tagħti dan minn taħt tagħti daw id-daqqiet, taħt tipprova tagħti daw id-daqqiet taħt iċ-ċontorin. Vordieri uħoss li f'Malta kull ma jmur, jekk inti m'intix parti minn lobby kbir, inti m'għandekx dritt titkellem, inti m'għandekx dritt tal-espressjoni tal-kelma. Jiena dik kienet ir-raġuni li krejt blog, din hija raġuni waħda mir-raġunijiet li ħireġ għaliex innemmen ħafna fil-freedom of speech. Jekk m'għamlu xejn Ingliżi tagħna l-libertà tal-espressjoni fl-1830, aħna t-tieni pajjiż fl-Ewropa bil-libertà tal-espressjoni u bil-libertà tal-espressjoni kontinwa. L-Ingliżi meta hu innaqqas il-liġi tal-libel ma daħlu, il-liġi tal-libel daħlu għax tal-Knisja fl-1839. All right? U l-Ġiżwiti. Ovvjament. Imma ksafina fin ok, vordiri b'saħħa kbira. U jiena nemmen ħafna fil-libertà tal-espressjoni. Bħalma taf jiena għandi blog, ma niċċensura l-ħadd, inklus min jarni. Jitlaq kulħadd. Vordiri Ġalli ħajruk sew. Ma ħabbix rasi, vordiri ma nemminx fil-libel li ma kelli niftaħ jien personal wieħed libel. Ovvjament għaliex kien hemm ħafna akkużi infondati li l-hom għaddejjin. U minnaħa l-oħra wkoll ħieġ għax nemmen illum il-faxxa il-medja ta' dan il-pajjiż u l-faxxa t'isfel sejrin lura bħal granġ. Illum għandna anki problema u hija ċara toħroġ fl-istatistika ta' ħafna nies li qed jgħidu li mhux se jivvutaw. U dawn in-nies li qed jgħidu mhux se jivvutaw mhux se jagħmlu ġid is-sistema. Għaliex is-sistema tot mhux kemm iġibu voti l-partiti, imma kemm ħajtallu kandidati. Fordrek il-partiti jġibu 100 vot kull wieħed, jew 100 vot u 80 vot, u jtellaw 4-2, u ma ħejdu l-bqajna kif konna, anke jekk tilfu dawk l-rif kollha. Fordri biex il-partiti jindunaw jekk inti trid verament vot ta' protesta jasal, int li għandek tagħmelu li tara li jkunu eletti nies mill-partit minn dawk l-ħarġin indipendenti. M'hemm bżonn inkun elettien, mhux qed noħroġ biex inkun elettien. Imma araw li l-vot li tagħtu hemm ħafna li ħarġin bħala indipendenti. Li ħarġin ħafna darba. Għandek fejn tażel, vordi oħroġ ivvota u vota l-min. U minn kollox hemm extreme right. Jiena ngħidlek, ivvota l-indipendenti kollha, kum mhux extreme right, kum mhux extreme left, laqas ħannidħol fiha. L-importanti hu li jintbagħat messaġġ li hemmhekk ħadd titkisser is-sistema. Inkella jekk ma titkissirx is-sistema l-partit il-gwar ħajbqgħu għaddejjin kif huma romblu minn fuq in-nies. U dawk in-nies li qed jgħidu li mhux se jivvutaw qed jagħmlu żball kbir. Għaliex il-messaġġ tagħhom mhux se jasal. Il-messaġġ tiegħek jasal billi tivvota b'intelligenza. U jiena nerġa' ngħidlek nemmen mhux ngħidlek ivvutaw lili, tista' ma tivvutawlix, forsi ma ġobkomx leħni u ma ġobkomx il-mod kif nikteb, jew ma ġobkom il-mod kif nitkellem ma ġara xejn. Imma hemm ħafna kandidati indipendenti huma min huma ivvutaw lilhom. Waraw u taħluhomx il-vot, ibqek ħadd tivvota l-indipendenti ibqa' tihom l-indipendenti. Kulħadd. Mela, inkun korrett hekk ngħid li wieħed mill-punti li ġalek tikkontesta din l-elezzjoni hija li fil-verità niftaħru li hawn ħafna ta' parsi libertà u kulħadd jista' jitkellem hekk, però fil-verità jien ma naf qatt li kellna diċ-ċensura kollha u l-biża li wieħed jitkellem. Għax in-nies ovvjament tgħid kelma u tispiċċa l-qort. Il-biża li qed jitkellem qed jiżdied, l-Ewropa qed tgħaddi ħafna liġijiet. Fatt qed jgħiruni għax jiena waħed minn dawk ta' anti-woke, iva. Qed tgħaddi ħafna liġijiet marbuta mal-gender, marbuta ma' ħafna strutturi li qed iġġib nies. Jittaw kellna nies ngħidaw b'solidarjetà ma kenniex qassiet Father David Muscat li talaħu l-qorti għax qed jagħmel diskussjoni bajtnejn u qed isemmi l-kelma gejjaġni
u daw qed jitkellmu tnejn min-nies. U l-medja apposta Taqbadlek biċċa. splodieta, imur il-qorti, jerbaħ il-każ, imur għand l-appell quddiem mħalfa li deret li ħadd raġun l-uffiċċju tal-Avukat Ġenerali ħawat minn wara biex jibdel l-imħalfa biex qiegħed oħra li jħafżu l ħadd ikkundannaħ. Di l-ġustizzja li f'dal pajjiż. Dejjem sitwazzjoni kara ħafna. Arrajt, ħadd ma jrid jitkellem dwarhom ta'. Ħadd ma jrid jitkellem dwarhom, ma din hija l-verità. Għax il-medja ovvjament hawn klikkata biss il-medja fil-verità m'għadix aktar b'saħħitha biex teliġġi gvern. Jekk inti tara l-mainstream media fil-maġġoranza tagħha hija kontra l-Labor. Nkunu ċer. Imma xorta l-Labor qed jerbaħ dista kbir. For il-mainstream media kull ma tagħmel hija biss ħsara lill-Partit Nazzjonalista. Issa, bosta drabi u tista' tgħid il-mainstream media jakkużawk inti li għal xi raġuni tiddefendi dejjem il-Jurgen Fenek li ħalsuk ukoll daw minn kollox prattikament fuqha. Dalwaqt jibdew jgħidu kolli ħallasni John Dallex ferma l-application vordir. Issa, x'għandek xi tgħid fuq da, però x'jiena naqra l-blog tiegħek f'sent qajjem punti li wieħed jista' jaħseb fuqhom għalmenu. Jiena f'qalbi dejjem iġġieled l-inġustizzji, vordina tlajt fil-konfrontazzjoni ta' tmeninijiet, vordieri, ovvjament next l-istorja tal-iskel tal-Knisja, konġu skala tal-Knisja, vordieri dak it-taqlib li kien hemm dak il-perjodu, l-ewwel darba li votajt kien fl-1987. Nsertajna aħna konna noqogħdu raġil qudiem l-elezzjoni, forsi niftakar l-elezzjonijiet kollha mis-76 lem. Għax ovvjament kienu jsiru qudiemna. Ana kita tifhem niftakar 76 kelli 8 snin. Niftakar għax ma kienx ma jħallux toqgħod qudiem tidħol. Mhux hekk. Persi aħna żgħat qudiem il-pooling boat kont noqgħod fil-galleri u noqgħod nittawwal ta' tifel. Daħli niftakar sew, niftakar il-vjolenza li kien hemm, niftakar anke tal-81 kemm waħluk f'niek u mbagħad wara skoprejt li kienet id-dar fejn Fader Peter ħal tarxiel u spiċċajt naħdem miegħu. Ordiri niftakarhom daw, ordiri bil-kbir. U biss kien żmien ukoll li tallimna li għandna li anke niġġieldu ċertu ġustizzja u ċertu ġustizzja qegħdin hemm issa fil-każ ta' Jurgen Fenek. Il-każ ta' Jurgen bdejt nitkellem fuq għax indunajt li hemm ħafna irregolaritajiet. Fil-mod kif qed isiru l-proċeduri. Jurgen Fenek huwa l-aktar bniedem li l-lum żmum il-ħabs mingħajr għadu għadda ġuri. U għasew. Issa x'ħajġi dak Jurgen Fenek jgħaddi ġuri għax il-liberat. Musa nkun ġurat jien żgur. X'ħajamlu daw? Amma l-medja ddeċidew għal raġunijiet tagħhom li Jurgen Fenek huwa. U għal-ħati ta' kollox, ngħidu għal xejn, ma ngħid. All right, issa ħareġ jitkellem ċar, l-avukat Wenzu minn tafetiet il-pulizija ma mxis sew. Biss l-avukat mbagħad waħlu fl-avukat ġenerali hemm preżenti, ma l-avukat ġenerali kien imexxi da kollu, il-prim mħallef li għandna għażlu maġistrat. Qed ngħid għal Filip Gallia Farrugia, m'għandix għalfejn nibża nitkellem. Da sew? Ovvjament. Vor inti ħadħossok komdu tmur il-qorti qudiem dawn l-affarijiet, kemm jruħ il-Wenzu Mintoff li mhux tajjeb, tiftakru kemm jruħ u kemm qal inkluż il-boċċew ma nafx min kien jew li ma qasir tidher qudiemu. Issa sar kbir Wenzu Mintoff. Mela sistema li kellna qabel fejn appuntawhom il-politiċi ma kienx ħażina. Is-sistema li għan issa ġiet ħażina x'kif qaltilhom għandna mallija. Issek ma telaqx lill-prim mħallef ma sirx maġistrat jew mħallef. Dik is-sistema li bellawna tal-Ewropa. Mala. I'm sorry. No, nitkellmu, għax dawn huma affarijiet li ħolqtu lilek għax inti l-qudiem tista' tispiċċa l-qorti, inti taħseb li qed jolqtu lilek għandi seba' kawżi, ma l-qudiem tista' tkun inti għax inti tista' tispiċċa l-qorti. Jien preferi għażel il-politiku għax finalment il-politiku kull 5 snin ħajjiġu l-qudiemi għal-vot. Il-prim ħallef ma ħajmu quddiem qatt. Accountable għal ħadd da tela għax qablu miegħu issa grupp ta' deputati u daqshekk. Ma għall-inqasek il-Prim Ministru li ma mħallef li mhux tajjeb, ħammur kull 5 snin jgħid li isma' votali. U daqqa jvotaw lu daqqa li fejn kadam it-tilif għall-elezzjoni fil-96. Funaw, mbagħad reċet il-fuqha fit-2008. Sorry. Tuhum they are accountable. Deki, le, għat impoġġu nies li fil-verità mu accountable. Sorry, għal-ħattu. Fl-għazlit tagħhom. Għalfejn inti ħassejt però li toħroġ għalik waħdek u tlift ovvjament nimmaġina il-fiduċja tiegħek fiż-żewġ partijiet il-kbar.
L-għonet, ovvjament, għalix toħroġ għalix, ma xtax noħroġ għalija wahdi, u naħseb għasqiet wahdi, Vordri, ovvjament, mux qiegħed fis-struttura ta' partit, imma aħna ġaqedin tlieta, u jalla nkun hemm aktar indipendenti li jinaqdu bħala messaġġ, mhux jinaqdu bħala partit, li jinaqdu bħala messaġġ, di bħal simbolu ta' Ruma, li tkun maqut, inti għandek is-saħħa. Issa, jekk daw jinaqdu, hemmhekk ħajkun hemm is-saħħa kif qed fil-bidu. Issa ovvjament jiena iddeċidejt li noħroġ ħankun ġemm tnejn oħra miegħi li huma bħali qablu noħorġu flimkien u nsart għandna wieħed minnhom huwa Alexander Dakata. Li bħalma taf Alexander Dakata ħareġ on u da fi żmien il-vaccines. Kont intervistajtu jien fil-programm ta' Dun Ġwan, spiċċaw jgħiruna l-ġurnali li aħna Trettu Society, illum qed joħorġu daw li daw amministraw vaccin li qed joqtol in-nies għadha bel-kanser in-nies. Ħadmu responsabbli. Kull min għamela kollha sparixxew, għadhom jidru fuq il-medja issa kollha sparixxew. Daw kollha li jgħiru l-dak, dan huwa kontra da, kontra li ieħor kontra da, tibda tisma' n-nies isma' l-affarijiet mhux sejrin nisaw, issa ħarġin anke barra. Issa minn fiċċhom għad-dan. Ma Malta xejn, Malta sparixxaw, Malta daw kollha sparixxaw. Barra l-eluf ta' liri li ttieħdu. Right, l-eluf jekk mhux il-miljuni. Miljoni. Right. Għax konna qed nitkellem għalija jien. Għalija sajt qatt u affrontajt il-kriet qatt l-Università Paxxut komdu, qed nikteb il-papers. U ma ċara xejn. Vorrina tkellim ta' emment l-affarijiet mhux qed isiru sew, m'għandi xejn kontra l-vaccines, għall-ħares għandu kontra l-vaccines, ma jiena l-demografi. Kulħadd qed jitkellem pandemija meta ma kien hemm l-ebda pandemija, kulħadd qed iġibuk li inti l-istupidu. Fejn kien hemm pandemija, għax kien hemm daqsxejn influenza aktar qawwi, okej, kienet toqtol in-nies ngħid mhux qed toqtol in-nies. Anke l-influenza toqtol in-nies. Forsi ngħidu kienet toqtol aktar mill-influenza. Fair enough. Ma mbagħad m'inti ma tamministrax bla doċċ fuq it-tfal u fuq kulħadd vaccin esperimentali u meta jgħaddi mill-Ewropa kollha redacted u ħadd ma jgħidx fih il-kuntratt. Fejn d-demokrazija? Fejna? Le, xejn issa għandha skandlu kbir quddiem ma' van der Leyen fuq tal-vaccini ġol-Ewropa. Malta ma imbirikalla l-medja da ma titkellem xejn Malta fuqhom. Malta ma titkellem xejn għax kien hemm kandidata Ġermaniża bdiet tikkwestjoni il-van der Leyen fuq il-vaccin. Okej, x'għamlet mezzo l-tilha l-mikrofon. Dilli titkellem kontra ċ-ċensura Malta, li ċ-ċensura ma jimpurtax. Right, ma din l-ipokrazija li ddejjek? Din l-ipokrazija li ddejjek fuq din l-ipokrazija qed nitkellem. Issa biex nkomplu nżidu daqsxejn ma li qatt fuq tal-COVID, jidher ukoll li hemm attentat li biex il-ħu jekk ikun hawn pandemija oħra jew jivventaw pandemija oħra, insomma. Tieħu isa hija l-awtorità fuq il-gvernijiet. Insa waħda importa l-komplu ngħidlek punt. Format minnhom kien Alexander Dakata. It-tieni wieħed li ħajħroġ huwa Rumen. Ma naħseb aħna u l-partit għaw x'ismu tal-PD li għandhom persuna mhux Maltija, l-APD li għandhom persuna mhux Maltija. U dan kalfat li aħna razzisti, aħna razzisti li ma għandna mhux wieħed qegħdin fi grupp li m'għandniex wieħed, ma aħna razzisti, aħna faxxisti, aħna razzisti, ta' imma daw mhux razzisti. Imbagħad meta daw tmur tistaqsihom kif dejk nistaqsihom bħal Silvan u oħrajn staqsejthom. Ġibtu l-gay pride hawnhekk. Ġi trans-Izraeljan u spiċċaw jgħiru jkantaw l-niet tal-Ħamas. Right? Dak jekk mhux antisemitiżmu dak u jekk il-Ħamas joqtlux il-gejs, hemmhekk ħadd minnhom ma tkellem, hemmhekk kollha ħarbu. Le, skużi, ma din l-ipokrazija jien li nistaqsi, jien m'għandi xejn li tkun gej. Malta ma kienx kien hawn problemi fuq il-fatt li tkun gej ta' vordi ħafna minnhom hija minna kienet menfuħa. Menfuħa, ejja kamm vorina kien hemm nies kbar Malta li kienu gej inkluż Prim Ministru Nazzjonalista. Right. Mela. Għadu kif tħabbar ukoll. Issa fuq li qed li tal-ħu. Tal-ħu jiena ovvjament. Ma taqbilx nimmaġina. Ma naqbilx ma li għaddej ma wordiri definitivament ma naqbilx u jafu għax qed nikteb dwaru fuq il-blokk intellaw ħafna li l-istat jagħti lilu nnifsu l-erba' burokratiċi imma naqbilx dak tinkissru d-demokrazija. D-demokrazija qedem nies jiġu eletti, mbagħad jivvotaw in-nies. in-nies. Mela, għadu wkoll kif tħabbar li ħajnaqad grupp li probabbilment ikun parti tal-elezzjoni mbagħad ġenerali li ġejja minn Wayne Flask, kollettiv. Jidher li dan Cyrus Sengerer ħajtihom l-appoġġ dejjem skont kif ġie rapportat. Inti taħseb li fil-Labour Party ħajkun hemm iktar nies apparti Cyrus Sengerer li Ħara jiena taf
li nikritika ħafna. Il-krit jagħtihom l-appoġġ u jagħmel jiena m'għandi xejn kontra Wayne Flask li jagħmel il-partit politiku, nawguralu għalija that is a healthy democracy. Urdi jiena mhux semmur noqgħod naqjar in-nies Għax joħorġu għal-elezzjoni. ħorġu għal-votu noqgħod ngħidilhom li intom freaks, urdi jiena għalija sewwa jagħmlu għax dik hija partiċipazzjoni ħajja u nawguralu l-Wayne Flask kull minn ħoroġ u kif dal-każ jekk joħroġ sejru Sengler wara jittkajtu fuq l-ixxur tal-abort bħalma jaf innawguralu li jmur tajjeb fl-elezzjonijiet. Issa, il-Labor tas-siju. Għal-ħares kulħadd ikollu vuċi waħda. Le, mhux hekk. Issa però orajt inti tajjeb taċċetta l-ideat kollha tan-nies u dik però il-Labor tas-CEO għadu kif mal-lesarja fl-ħadd toħroġ inti għallek homophobic insomma u you couldn't make this Għalli li naħara, ejda, tiddu. Għallek li tattakka insomma l-ġidbi il-kulħadd. U għal ukoll li għax inti firma għalek biex toħroġ John Dalli l-unika wieħed li tkeċċa speċi kellu jirreżenja mill-Parlament Ewropew. Inti ma tara dan kollha x'inti vera rajt taċċetta l-kulħadd. Imma baddaw nisma' jgħidx lilek oħra. Ħanejlek il-problema qedaw. Għanet nibda fuq John Dalli illum nista' ngħid b'esperjenza personali li John Dalli konvint li kien framed. Min naħa tal-ju min irid imur isegwi x'inhu jiġri fil-qorti ġewwa Brussell, għaddejja kawża mill-prosekutur pubbliku ta' Brussell fejn joħroġ it-taħwit ta' Giovanni Kessler. Giovanni Kessler, da, xaħġa. Fadli ġawa ħeġi. Da, ġawa ħel immessa jappella u issa Giovanni Kessler qed jipprova jgħid l-ewwel qal qed jipprova jgħid li I have immunity. Word li qed nagħmel. U fis-sistema Belġjana, għax is-sistema Belġjana segwi s-sistema Franċiża. Għalihom it's unheard of li imħallef maġistrat f'dal każ he behaves badly. Waqt li politiku, mhux qed ngħid għal John Dalli, ma waqt li politiku jistgħu jaċċettaw għaddej għaxu politiku ma xorta jippar għax għamlu l Sarkozy, aħseb għana maġistrat, you should be an example. Mux jekk. U da ma jistaw xifmu kif da għamel da taħwit kollu. Issa ħareċ li suppost l-Olaf hija indipendenti li mill-lider batarriħ. Daqla fl-axħar seduta li kienem fi Brussell, Giovanni Kessler għal li batarriħ Barroso u ordnalu. Għala vordi fejna l-indipendenza, daw kolli, għax il-ħallu l-istituzzjonijiet jaħd, anki ġol Europa jaħdmu fejridi jaħd. Għalla ħaz eżempju dil-ħagġa mela Joseph Muscat ġomal, għax kiku min jaff. Ma daw għamlu jistaw. Għax din hija l-ixxu, u għawek fejn fl-idea tiegħi sajru Senġerer, zbalja u tizbalja aktar l-CEO. Il-Labor, ekku kolli nagħmel analiżi bejn il-Labor u l-PN, il-PN għandu fih. Lekkin ma taqbilx miegħu huma kattivi, provaw itelfuk, provaw kaċċuk minn xogħolok, kif provaw jagħmlu li xed nikkritikom ikaċċuni mill-università, għamlu kull attentat biex ikaċċuni mill-università, inkluż blajnuna tal-Fakultà tat-Teoloġija. Rajt ħanej dawek. Tajjeb, f'dal livell spiċċajna f'dal pajjiż. Sida mhux qegħdin fil-gvern. Aħseb wara jkunu fil-gvern daw kollhom nitfa' poter. Rajt, nitfa' poter. Tajjeb, nitfa' poter. Rajt daw kattivi. Il-Labor, il-Labor salvaċ. Eċtu salvaċ fil-sens rozz. Jgħamal fuċċak li. Fuċċak, vorris li t-daqqa ta' pona għajn eċtum daw il-klaxis tal-tmeninijiet. Jgħidilek fuċċak imma mux kattiv. Mux kattiv, rozz. Illum fil-Partit Laburista għet jitlu daw l-elementi bħal li għet daħlu din il-kultura tal-PN. Jina l-Labor għat mamlu l-libelli li. Li f'Silvana Ġus, li għobċa wahda ma dalli, ħaliħ, għaxedni l tan alkohol, ma ta' da daħal, ma ħellana dalli, minna rezami. Minna rezami da daħal. U minna recall of application, da daħal pala person of trust. U għal dik hija libelluża ma la famanti li tgħidlu tan alkohol. U mbagħad xi pubblikajtu li ta' minn alkohol marjejt il-qorti li jiena tinġeldu mal-laburisti. Meta jien kull ma għamilt kronika ta' xi jiġri fil-qorti, ta' pubblikajtlu x'kitepu. Cut and paste. Dawn huma kriti se ħodha din l-intervista kollha ġejti għall-maġistrat ma ġara xejn. Dawn nibqa' ngħidu. Dawn attiv. U għalhekk illum hemm ħafna rabja fil-Labor għax dan mhix il-kultura, l-kultura laburista naf għexta, naħtu li ġofija. Ġejtu għad-distret laburista. Jien meta attakkatni l-Kurja b'żewġ
għax attakkajt at-taħwit li qed isir fit-tribunal fejn issa tribunali qogħdu jintaqgħu ma' nies li ħadu s-sentenzi ta' annullament minn għandhom u jibqgħu jagħmluha daw. Għal ikun xi maġistrat, għal ikun xi Wenzu Mintoff jew xi Tony Abela jmur jintaqa' ma' xi ħadd li kellu kawża l-qorti għax arax kieku x'jagħmlulu. Illa kieku x'jagħmlulu bit-tajn alla b'kollu, huma jistgħu. Huma jistgħu. Right? Huma jistgħu. Mela, inti, jekk tkun elett membru parlamentari fl-Ewropa, se taħdem dejjem għall-interess ta' Malta jew se tkun bħalma jagħmlu sfortunatament Inti ħanejdilek ċart titnejjek bin-nies. Ma n-nies iridu jkunu jafu, jisimgħu minn għandek. Ovvjament jiena ħammurem biex niddefendi l-interessi ta' pajjiżi u daw in-nies jafuh, mhux sejjerem biex niddefendi l-interessi ta' klikek. L-interessi ta' lobbies u l-oqqas interessi ta' niżbar, jien ħammur nindefendi hemm l-interessi ta' nies li m'għandhom vuċi, għalhekk kreajtu l-blog. Biex nipprova nagħti nies li m'għandhomx vuċi. U ġieli għajruni, ġieli le, u ġieli qablu miegħi, għalihom ħriġt. Ħafna drabi nitkellem fuq nies li jibgħatuli smandi l-storja ta' ħadd ma jrid jismani, tiktibili, tiktibtielek. Inti huwa tal-mistħija li nies imorru l-Ewropa biex jirkbu l-karru biex javvanza huma u lesti li jkissru anke l-pajjiża. Ekku. Mela, inti dirrajni għassir daw l-aħħar. Le, tissir ovvjament, b'mod regolari kważi. Naqblu. Issa inti, nimmaġina nafx ħadkun ir-risposta, però ovvjament irid insaqsik biex in-nies minn ikun qed jaraw forsi ma jaqrax il-blog ikun jaf ukoll għal xi inti ħireġ. L-Ewropa llum isa kif qed timxi, trid one size fits all di. Voldri jekk tajjeb għal Ġermanja u Franza tajjeb għal kulħadd. Ara ħanejlek din Ewropa li skużani interrompik imma din Ewropa li qablu fuq għas-soċjalisti u l-partiti li qabel konnu demokristjani l-lum jisiħu li l-lum il-PP, ok, partiti popolari. Ma nafu s-sejġru wara d-elezzjonijiet Ewropej u naħseb huma daw qegħdin bil-gargarella. Għaliex jidru qed jgħaddu kemm għal-ħala, perform jgħaddu kemm għal-ħala liġijiet qabel Ġunju, għax naħseb Ġunju ħajkun hemm xenarji differenti. Hemm demografi kbar, inkluż Franċiżi forsi huma xellugin bħal Emmanuel Todd li jgħidu naħseb għandhom raġun l-Ewropa qed tisfaxxa. Kemm jru l-Ingliżi li għamlu żball ħarġu mill-liju. Kienu proattivi. Le, l-lum irdu jitlu. Għarek kemm ġdibejt irdu xitlu l-Ingliżi lura fl-Ewropa. U xorta baqgħet forza dinjija voldri di. Issa nistennew xi fl-elezzjonijiet Amerikani, voldri ovvjament jidher li Biden huwa a hopeless case. All right? Ħafna l-Ewropa spiċċat tmexxi l-industrija tal-armamenti, faqritna. Il-faqar f'Malta tila, mhux nies. U l-Ewropa kollha. Rajt, minna gwerra kontra Putin, ma nafx għal min. Xejn. Minn flok, di kontetta mill-bidu, u kienu anki nies oħrajn inkluż fil-kamp laburista li kienu tkellmu dwarha, wara li kienu għal ħajta Berlin. Ejja nġibu l-Russja magħna, le, r-Russju di għamluha bil-forsa għadu. Avvanzaw il-NATO kemm jista' jkun. Russja? Mhux ovvja ma tir-Russja ħattar. Anka Berlusconi dik qala li Russja għandha tkun magħna. Mhux kontri. Nadal fejn minni għadna ndaħlu il-pajjiżi tal-est fin-NATO, missa żarmajni għan-NATO. Russja m'għandha l-ebda interess tattakka l-punenta, ġieħ il-bambin. Għas għandha nisbiżżejjed għalija Russja ħseb tespand. Mhux hekk. Russja l-ikbar pajjiż fid-dinja ġieħ il-bambin. Le għandhom ir-risorsa naturali kollox voldri m'għandhom. Ma dana daħlet dir-retorika tal-Amerikani, ovvjament għandhom l-interessi tagħhom, l-Ewropa tittimxu ma' din ir-retorika, għamilna gwerra l-Putin, issa l-Amerika għandhom problemi kbar, illu stess li finanzja ħafna mill-affarijiet iħossuhom issa threatened għax qed jikber l-antisemitiżmu ġewwa l-Amerika. Daw ma realtajiet li qed ngħixu. Le, kollha, riżultat ta' il-filosofija liberali woke li għaddejna, mbagħad tmur tgħidilhom għax inti titkellem kontra l-ħamraru. Bil-finanzja anke Soros u f'daqqa waħda, it's now haunting them. Murara, ħerġina għara l-ġurnali barranin xin jiġri ġin intella fil-blok tiegħi, l-lur stess qed iħossuhom naw threaten ġol Amerika. L-antisemitizmu qed jerġa' jikber. Dalwaqt jgħidu li kiena Hitler qed nitkellem fuqna kontra l-antisemitizmu tiela. Ovvjament hemm l-ixxu taħraq tal-Palestina kif ħadd issolva u diffiċli u aktar saret diffiċli. Ma rajniex faqgħet gbar oħra hemmhekk. Ovvjament min qiegħed fl-industrija tal-armamenti tħokk idejh. Franza x'għandha interessi tal-armamenti? Aħna
nalaqgħu ippermetti li waħda. Ir-Russja qatt kienet xi darba fl-istorja ta' Malta. Mill-preistorja sal-lum xi darba kienet teddida lina, provat tinvadina. Il-Ġermanja provat. L-Italja provat, garatilna l-bombi. Franza invaditna. L-Ingilterra, L-Britanna daħlet ukoll invaditna, mardiri. Ir-Russja qatt ma invaditna. Ma r-Russja għal tagħna, għax hekk qalula. Issa il-Pollak jħossuha bħala teddida vera, x'hemmhekk ir-Russja spandiet. Ma skużi, l-ixxu tiegħek mhux l-ixxu tiegħi. Mhux hekk. Għalfej għandi nidħol ġol. Skuż, għalhekk jiena nemmen ħafna fuq l-ixxu tan-newtralità u kienet illum ma ta' teddida. Biex imbagħad kellna strutturi bħal Libja li tlifna kollox. U żgur kienu jsiru ħafna flus għal Maltin. Mela. Enti wkoll għax inti bħala speċi li taf ovvjament. Ħodlok fit ilma. Male. L-istorja tara kambjament fid-dinja minnaħa ta' ġeopolitika fis-sens li huwa fatt l-Ewropa mhix tagħmel tfal u dik hija issue fundamentali biex tibqa' teżisti fl-aħħar mill-aħħar. U għandek il-grupp tal-BRICS li daħet jespandi kemm bħala Ara ħanejlek fuq livell demografiku id-dinja kollha inkluż l-Sab-Saħħar Afrika kulħadd daħal f'dik li tissejħ demographic transition. Fordieri it-tfal naqsu. L-ixxu qiegħda li aħna ġa dħalna qabilhom. In-Nord Afrika ġa daħlet fid-demographic transition. Il-Libja hija l-aktar semmejnija l-aktar pajjiż ninqas densely populated. Infatti meta kellna l-gwerra ta' Gaddafi kulħadd ħaseb li l-Libjani ħajbqgħu ħankunu invaduti bil-Libjani kif spiċċet il-gwerra 3/4 minnhom tal-qulem li baqgħu kienu Libjani sinjuri li tiżhom nostinja. Mhux hekk. Il-verità jew mhux dik il-verità. Fil-ħwienet kollox. Bħalissa għandek ukoll numru ta' Tunezini li tiġu Malta, ma Tunezija daktar in transition. M'għandi xejn kontra li ġu Tunezini, wardri anzi jiena nemmen ħafna li għandna nissapportjaw il-baċir tal-Mediterran. Minqogħdu nġibu minn m'għandi xejn kontra Nepal. Nġibu nista' kwalità. Fl-aħħar mill-aħħar Lixxu dik oħra ma dik nistgħu niddibattuha wkoll. U ngħidlek għaliex fuq liema livell għax li qed jiġri hu inti għandek fil-migrazzjoni ma qed naqbżu fuq suġġett ieħor għandek ħafna livelli. U aħna tindaħlu kollox basket wieħed. Ejja nkunu fair. Imma fl-ixxu ta' demografija għadha sejr lura. Minflok imma l-gvern qed jagħmel politika favur il-Maltin. Ara issek tuħu l-Mintof. Anki Borċ Olivier mumkin Mintof. Right? Ma nazzjonalisti ġabdew naqsuha kemm hawn politika ta' djar. Biex bena blok dan il-gvern da 20 sena. Tal-imsid issa tal-lejlit l-elezzjoni ilu għaddej ma nafx kemm il-snin. Ħafiz minn l-Orisant kien jgħiruh kemm trid imma. Imma kienu jibnu. Kien hemm id-Dipartiment tax-Xogħlijiet kien ma nafx kemm il-blok bena tal-housing. Issa okej tgħidli minn naf kemm il-lalqa tajjar. Għax darba bnew kif fuq il-patata bnew. Whatever, imma bnew. Imma bnew għalmenu għasbu għal-familja. Issa tgħidli ħadhom il-laburisti, fair enough, għax lilhom kienu jtuhom fair enough, biss dak il-ħafna blokkijiet żammu l-prezzijiet ukoll ta' djar baxxi. Ta' minn xtara dar, illum dik id-dar ġitu tiswa miljuni minn baqa' flett tal-gvern qatt ma xtraħ. Li jiena ma naqbilx l-flezzijiet tal-gvern, il-gvern qatt għandu jbieħhom, dik kontri assolutament. Il-gvern għandu dejjem iżomm housing stock il-gvern fl-idea tiegħi ma ħallija. Dak argument politiku. Kemm qed jagħmel dan il-gvern politika favur il-familja. Xejnu. Favur il-familja. Kemm qed jinkoraġġixxi tfal jiżżewġu ta' ċertu età biex jirabbu familja. Fi żmienna sa tmeninijiet kont għadek meta ta' 18 sena timbagħad tibda toħroġ stedi, tibda taħseb ħajkollok id-dar tiegħek. U dak iż-żmien konna naraw madonna 20,000 lira dar. Le. 26,000 lira flet konna nħokku rasna. Illum ġi 40,000. Mela. Domanda oħra, id-double standards li hemm ġol Ewropa. U da ovvjament nistgħu nsemmuh. Mela. Malta. Anka Malta ma laħa isa kontest Ewropew ħansemmu l-Ewropa. Mela daw għax kien hemm allegazzjoni fuq John Dalli kienu raw kif tajruħu keċċewlem. Għandna l-każ Ursula von der Leyen li dej. I mean, it's public knowledge. Tibat l-SMS. Il-John Dalli, tal-Pfizer. Il-John Dalli tajruħ li hemm għaliex attakka l-interessi tat-tobacco industry. Favur iċ-ċittadin. Il-tobacco industry tajritu li hemm ħabba dawk l-interessi. Issa però u aħna klib ma nafusna, fordri waħda il-medja toqgħod tattakka, inkluż għam jattakka Randolph, fordieri, da juri x'tip ta' politika mill-qiegħ. Ekku. Imma mbagħad eżempju fl-istess nifs għandna
il-każ Ursula von der Leyen li di ovvjament qed tiġi akkużata li batet l-SMS il-CEO tal-Pfizer qalet li ħasrithom ħadd ma talab għall-mobile tagħha di bħal mamlu ta' il-Cage Cambry daw anzi jaħbu kollox. Ma taħsibx li n-nies qed jitilfu l-fiduċja fl-EU però fil-verità. Mhux qed jitilfu naħseb tilfuhom. U fl-Ewropa kollha għandek dan l-element ta' nies li mhux joħorġu jivvutaw. Wara li Malta tissegwi dak l-element għalhekk qed ngħid dawk li mhux joħorġu jivvutaw. Fuq raġuni ta' sfida politika għax mhux qed jaqblu ma' żewġ partiti ngħidulhom użaw il-bot uħorġu u vvotaw lil min trid. Minn dawk li mhux ta' żewġ partiti m'għandi l-ebda oġġezzjoni vvotaw il-min tridu. Mela, inti ovvjament qed nimmaġina semmejt tajjeb ħafna l-ixju tar-Russja u tal-Ukrajna. Jekk tkun elett taqbel eżempju kif bħalissa qiegħda li ħin kollu tiffinanzja l-Ukrajna accountability xejn? L-Ukrajna qed nagħtu l-flus l-Ukrajna biex imbagħad Zelensky jmurix iżejt mir-Russja. Għafu għad in-nies? Żgur. Żejt qed ixeħ mir-Russja. Mill-flus li qed nagħtu aħna. Il-korruzzjoni li hemm l-Ukrajni enormi, ħadd ma jrid jitkellem dwarha. Le, Zelensky qal għax qed fi gwerra ma jridx jagħmel elezzjonijiet. Żgur. Daqshekk id-demokrazija spiċċat, bye. U l-oppożizzjoni ħafna minnhom il-ħabs. Qatlu. Russja mhux xi post sabiħ ma Zelensky laqqas ta' vordiri ħamsar minn flok qed naħdmu to integrate Europe qed naħdmu to disintegrate it. Aħna baqajna bin-nies għax hemm l-interessi naraw fejn ħan nagħmlu gwerra. Fl-interessana bħala Maltin aħna fl-interessana ngħixu fil-paċi. Ekku. U naħseb il-ġid li aħna dejjem akkumulajna u fl-aħħar żminijiet għax nistgħu niddibattuh kemm trid ukoll. U fil-politika ta' paċi. Issa jiena nemmen ħafna fil-politika ta' neutralità, ordiri jiena nemmen li qed ġid tal-pajjiżna. U naħseb anki kon naħseb l-ispiċċat ta' non-aligned naħseb ħan nerġgħu nitlu fiha. Għak donna ġeħla. Għax issa qed jerġa' ovvjament għandek il-grupp tan-NATO u għandek gruppi oħra li qed jiffurmaw. Mhux l-interessant nitlu f'dal-ġlied. Anzi aħna għandna nkun nibqgħu kemm għandna illum fil-foreign policy tagħna politika mediterranja. Żgur għamilna żmien konna nitkellmu fuq għali jkun hemm il-pajjiżi. Ħafna kellna politika qawwija kemm għadha qawwija l-politika mediterranja tagħna. Ma nafx. Nistaqsik. Biss tara kif inhi naħseb li hija disorientata. Tara li l-Ewropa kif inillum, ngħidu kif inillum u kif donna sejra bħalissa. Għad għandha rilevanza kif kellha qabel fis-sens naħseb jien min news li nara mill-mainstream donnu id-dinja jisa ġol Ewropa bis-seda. Meta fil-verità għandek iċ-Ċina, l-Indja llum li daw ġew super. Ara jiena kont wieħed minn dawk li favur li tħanna fl-Unjoni Ewropea u naħseb ma kienx deċiżjoni ħażina hija nkunu onesti ma' nafusna. Okej, vordi il-problema tal-Ewropa hi li kif qed tispiċċa l-United Nations ħajqgħu. Din ispiċċat Ewropa ideoloġika. Vordi li dina she wants and this comes from French radicalism. Li ma jeżistix fis-sistema Ingliża, l-sistema Ingliża m'għandhomx dar radikalizmu. Il-radikalizmu Franċiż jipprova jimponi ħsieb wieħed. Kultura waħda. F'daqqa waħda dak krejna l-kultura tal-ġeneru, krejna ħafna kultura ta' inklusività li meta tiġi fuq on the ground, naw mhux qed jaħdmu. Ekku. Ma tistax inti dan hemm il-ktieb ta' Ħwamma Fordieri u li tennanna venut fl-Amerika. Li il-ktib tiegħu jattakka din il-kultura tal-ġeneru ta' forza daw kollha kultura li ħarġu mill-eugenics. Wieħed minn dawk li jiktab kontrija, forek inti tara kif jispiċċa l-ktieb, jitnejjek biha jispiċċa fordi taqa' dil-ħaxixa u ara kbira fuq rasu toqtlu. Fordi no għax qal siġra kbira għandha jkollha frotta kbira mhux żgħira wakka mal-rnexxu li daw għax imma fordi dawn li qed nagħmlu. Fordi Dawkins għandu raġun m'għandi xejn kontra xi ħadd orjentazzjoni jagħmel li qasam kontra t-trans m'għandi xejn kulħadd għandu d-dritt tiegħu. Bil-xorta ma tistax tmur kontra l-liġijiet tan-natura mbagħad fordi hekk hemm xi ħaġa qawwija fin-natura u dejda Dawkins mhux jien u għandu raġun hija fil-bioloġija male and female. Issa mbagħad għajx kif trid affarijiet trid anke mhix nidħol fiha imma issa ovvjament jekk raġel sar mara
sorry, ħajmur jilab il-futbol. Man, nox, Fil-fatt- tal-lenti għala ħafna nkwiet issa. Fil-fatt, qed jaqala kwiet u għat jarġaw bidlu d-deċiżjonijiet. If you want to live your life that way, you live that way. Imma, skużani, għandi xaħat, daw, bis għanna naħbu koll identità. Għandi jenek nibda id-dejt, xaħat nkun naf jekkux trans jew le. Issa, jekk nkun naf li huwa trans, għandu kull dritt nkun naf, hemm xejn ħażin. Mhux hekk, u tista' toħroġ ukoll. Tagħmel li trid, good luck sewwa tagħmel m'għandi xejn ħażin. Imma ma tistax inti taħbi. Għandek bħalma jien għandek dritt tkun taf li jiena raġel miżżewweġ jew minix. Fimta fordilek jiena immaġina, I'm a married man. Jekk nibda niddejt, mara m'għandix tkun taf li miżżewweġ għandi familja. Fordi da affarijiet sempliċi li qed ngħid ta'. Sostanz komun intelett koll. Biex ma mhux nistema li għandi xi aġenda le m'għandix. M'għandix l-ebda aġenda, għandi l-ebda aġenda u fordi. Ma għandek dritt tkun ċertu affarijiet. Issa, Fordi tgħid issa naħbu l-każ fil-da, fiċ-ċertifikat tal-dana, qabel that you are married. Obviously, marriage is a construct, a social construct. Lew fil-verità da Ma kienx jeżisti, m'hemm xejn bioloġija li tgħid raġel għandu jiżżewweġ mara waħda u mara għandha tiżżewweġ raġel wieħed. M'hemm xejn fil-bioloġija. bioloġija, le, ovvjament. Dik xi ħaġa li ġiet kreata soċjalment. Però, mbagħad ovvjament kif qed inti daw l-affarijiet ġieli jaf jispiċċaw iduru kontrihom stess. Għax eżempju ngħidu taħbi il-ġender tiegħek u hekk, għalat emerġenza tħall l-isper. Ngħidu tabi. L-isper ħajndunaw mill-ewwel. Ħajndunaw orajt mill-ewwel, imma jekk the constitution of a man is different from the body constitution from a female. Come on, le, mhux hekk imma esperti forensiċi mill-ewwel jgħidu. suppost voldri f'ċertu affarijiet ta' parsi għandna ħafna genders u mbagħad meta narġgħu niġu għassjonno dejjem jisu jifdal dawk it-tnejn. Mela, l-abort hija issue oħra li qed tiġi diskussa, ilha tiġi diskussa. Jien ovvjament bħalma taf tkellimt ħafna, I am against for various reasons, include for raġuni demografika. Jiena id-daħħaf dal-pajjiżi l-aktar kandidata li jafa fuq l-abort hija l-aktar kandidata s-support jagħta mill-knisja minn kulħadd u mill-partit li jgħid li mhux suppostu kontra l-abort. U qed ngħid li għall-Mezzola. Mezzola hawnhekk tgħid kontra l-abort u fl-Ewropa titkellem favur l-abort. Issa, inti ovvjament daw li ju qed jippruvaw l-ispeċi da idaħluh bħala dritt fundamentali fiċ-Charter of Human Rights. Inti taħseb li ju għandha tindaħal dawn huma l-affarijiet li qed lek qabel kulturali din hija radikaliżmu Franċiż li qed ikisser l-Ewropa. Li jum jiena m'għandi xejn kontra li Franza jkollha l-abort. Kull pajjiż ħallih bil-kultura tiegħu. Daw qed nippruvaw nkissru l-kultura biex nikrew homogeneity li jridu erba' minn nies ħafna drabi jgħidu ħadd iħolli estrem. Meta l-estremisti huma. Ixju oħra li taħraq di la ġejja, però ovvjament issa qed naħseb jiena jkun hemm eżaġerazzjonijiet huma l-istandards ambjentali. Kulħadd jaqbel li jkun hawn standard tajjeb ta' ambjent, però daw iddeċidew li sas-sena 2030 ħajkun hawn ħafna tibdil radikali li n-nies għadhom qas joħolmu voldi riġġej għalihom. Ara jiena ġani skużan interrompik imma jiena fuq dil-issue tal-ambjent, inkluż tal-climate change, I am very skeptic. All right, diet tintuża biex jiddaħlu ħafna taxxi biex jkomplu n-nies. Voldri. M'għandi xejn kontra l-ambjent, anzi nħobbu l-ambjent u għandna nibżgħu għalih biex inkunu ċari. Imma kontra il-edda qed jintuża minn ħafna lobbies biex nollu issa spiċċjalment qed tagħmel ċertifikat ta' energy efficiency tad-dar wejja. Nippruvaw naraw kif inżidu l-ispejjeż fuq U ovvjament daw iċ-ċertifikat li ħadi daw sa 2030 voldiri ħajgħaddu liġijiet li inti jekk ma tibniex ċertu standard la l-qudiem. Għalli tibni ċertu standard ma ġarax. Le, ovvjament mhux li qed nitkellmu li minnaħa. Kun hemm ċertu standards ma niddejqux, imma għaliex mhux li jkun hemm ċertu standards li ħafna drabi ħela ta' flus mur tagħmel biex iġġib energy efficient ċertifikat lil Berġa ta' Kastilja, mhux ħela ta' flus da. Beda kien jibnu mod ergonomiku. Le, voldri, però il-liġijiet. Issa nippruvaw ndawru kollox. Il-liġijiet li qed jipproponu insomma u li għaddew prattikament daw fliju li inti eżempju wara 2030 jekk id-dar tiegħek ma tkunx standard li vventaw huma liju fejn tidħol effiċjenza għall-enerġija la tkun tista' tbieħ u laqas tikri. Voldri, inti hekk tkun elett hemmhekk.
ħalmenu teduka n-nies xem lesta li jom daw. Daw n-nies ħafna minnhom. ħanejlek ġej l-estalju minn nies. Jekk jibqgħu kif qegħdin iż-żewġ partiti l-gwar, vord il-PP u l-Soċjalisti jibqgħu fil-gvern, daw l-affarijiet issemmu mhux bdew ġejna li jom l il-festi jispiċċaw. Ejja, bla dubju. 100%. Nifqu. Mela. Ġannata oħra li ovvjament iridu u jisu l-gvern Malti ħeġġeġ ħafna hija tal-imbirka electric cars. Mela, iridu ovvjament jimponu l-electric cars, pero fl-istess ħin il-power stations aħna ma jaħdmux bl-enerġija naturali. L-ixxu tal-electric cars li jint għandek karozzi kbar tal-produzzjoni tal-karozzi fil-Ġappun, it-Toyota kwalinkwa waħda, l-electric cars ma tix tipproduċi. L-electric cars għandek xib vapuri li ma jridux jinxurjaw il-karozzi jitilgħu fuq. Ma nafx kif kellhomx problema wkoll minn kellu electric car timurs għalija fuq il-katamaran darba minnhom ma ħallhomx jitilgħu. Ora, fuq l-electric cars hemm il-problemi tagħhom. Issa, jina musa tħollina mux tekniku vardri. Ma għetnejlek daw ma problemi tekniċi li jaffrontaw mawija. Mux għet ndaħlu electric car, ma t-nżidu ħanarġam l-power station taħdem bil-heavy fuel oil, bil-heavy la diesel, bil-heavy fuel oil taħdem. Mux għek jgħatmu daw l-power station ta' diesel, da diesel speċjali, xaddem power station. Mux għek. Mala. Tam xieħazi, vardri jamlu l-filters jamlu zaw, finished. Ma dituri l-ipokrazija politika, vardiri. Li hemm xi ħaġa li ta' parsi, vinta mbagħad dejjem taqa' lura għall-affarijiet. Affarijiet tkun kellek qabel, bħal come on. Mela, xina kont wieħed minn dawk li defendejt il-power station bil-heavy fuel oil qabel 2013. Alright, niftakar niddefendi, għavri ma konx niddefendi għax niddefendi l-Partit Nazzjonalista, ma niddefendi xi ħaġa li taħdem. Mela, xi ħaġa oħra li donna dieħla. That was a political gimmick over the. Xi ħaġa oħra li donna l-Ewropa qed tippuxja u l-istess di n-nies mhumiex naħseb konxi ħafna minnhom minna l-imbirka digital currency. Taħseb li l-Ewropa qisha donna trid letteralment ikollha kontroll assolut fuq in-nies. Jiena tax naħseb ta' digital currency aħna konna fuq quddiem f'dik li hija digital currency, alright, cryptocurrency jekk tittejdilha wkoll u minflok u ktib tanke ktib paper dwar għadi. U minflok digital currency għamilna Island xkonna tinsejħula. Crypto Island, mux Crypto Island, tinsejħ xkonna tinsejħula. Alright, irna xienna, ma sax nużal kelma xtaqla multa mill-autorità ta' xandin, insomma. Nifrakassaw kollox, vordi, tajjeb da' sekonna intelligenti. Mala. Alright, vordiri, and these are the things that worries me, Malcolm, dawnu, ma l-affar, dini għal-verita, minflok, unt għajt maħħom daw n-nis, biex illum marru l-Portugal, jom nax fej marru daw, vordiri, u muġġrawna, biex kida erba minn nis li daħlu baxx fil-botu da' sekku ġew minn Malta. Din il-verita. U għalek ngħidlek, jitla min jitla, nista nitla, mux għadnilek nitla jien, araw li min jitla mek, jitlaw nis li jħobbu l-pajiza. Full stop. Fil-waqt li nisimaw ħafna, fuq eżempju, healthy eating li rridu ambjent tajjeb, rridu noqogħdu nsommu jidaħlu kemm alla ħalaq taxxi kif edna, però qed jiġi ppuxjat ukoll issa biex l-ikel, speċjalment il-laħam għax daw donnu l-climate change issa ħabba il-bas tal-baqar. Dik l-aħħar xjenzati qed jgħidulna, iridu jibdew ikabru l-ikel ġol-laboratorju. Issa tul is-snin nafu kemm li tikol affarijiet naturali dejjem l-aħjar ħaġa li tista' tagħmel. Però issa l-lajbirek f'daqqa waħda daw l-affarijiet ħajsiru tajbin. Plant-based. Plant-based, volder jak tara l-ingredienti li jkollu pakket burgers li plant-based, volder titwerwer minn ikun jaf daqxej l-affarijiet li jitfaw fih. Xejn mu tajjeb healthy. Tara li volder fl-aħħar mill-aħħar l-Ewropa tissir biss flus. Le, u kumpaniji jikbar. Jiena li wieħed jagħmel plant-based m'għandi l-ebda oġġezzjoni. Vordiri Da affarijiet jkolli jridu mbagħad l-aħħar. Għax inkella nispiċċaw nispiċċaw lil nfusna. Vordiri inbilli jekk xi ħadd irid jagħmel plant-based m'hemm l-ebda oġġezzjoni. Il-problema li hawi li hija ixxu ta' flus fejn inti għandek l-element li l-laħam qed isir xi ħaġa qed nerġgħu mmorru għall-passat li tkollha darba f'sena fil-milliet. And I think that's the thing that should worry us. Illum għandek nies li qed jiżdiedu fis-soċjetà Maltija li ma jistgħux jaffordjaw jixtru laħam.
jew jiklu laħam kuljum. Jew jiklu laħam ta' ċertu kwalità. U dik hija Illum tmur tixtri ċartu laħam ta' kwalità għal 2-3 minn nies jew 4 ma lejthom fuq 60-70 euros. Taħla ħafna nies ma jaffordjaw jxuf il-verda. Għad nkunu ċari, fordi dan mhux qed ngħidlek tmur tixtrihom minn supermarket normali ta' bordin. Mela, l-aħħar domanda. Ħafna nies fil-verità jakkużaw il-numru ta' NGOs mal-Ewropa kollha eżempju fuq l-immigrazzjoni illegali, daw prattikament ferry service iġibu minn kullum kien. Nafu l-lum il-ġurnata li hemm gvernijiet warahom daw l-ispeċi hija xi ħaġa common knowledge. X'taħseb fuq daw l-affarijiet fil-verità? Għax li ġa kont kellimtek ftit qabel fuq l-immigrazzjoni. Ovvjament qegħdin nitkellmu fuq pajjiżna, l-immigrazzjoni f'pajjiżni għandha ħafna livelli. Ekku. Għetlek ma għandna wieħed li jiġi minn Rumanija, Radu, Ġorġi, li ħajkun kandidat indipendenti. Miej Melix fuq il-wardieri. Ngħidha dan biex nuri li aħna maħniex xi parti nies, għawak ma lejtu kittimbru. Daw ma nies li ġew mill-Ewropa. Kif u naħseb hemm xejn ħażin għax kif ġew daw mill-Ewropa aħna dritt immorru fl-Ewropa wkoll. Rajt, le, fordi issa ma tistax inti tippretendi li nissammu ngħix Ruma jew mur ngħix Rumanija Rumen ma jistax jiġi jgħixaw. Sala dik hija l-ixxu tal-Ewropa. Hemmhekk naħsibx li hemm problema. Ma daw għandek imbagħad numru ta' migranti oħra, għandek immigranti li huma immigranti li daħlu fuq raġunijiet differenti, pereżempju ġol Ewropa, u daw imbagħad jiġu lejn Malta jiskadilhom it-transit visa u bananotte jibqgħu hawn. Issa, mbagħad għandek immigranti oħrajn li daħlu b'mod illegali u ngħidulhom irregolari u jgħidulhom li trid minn fuq il-baħar li illum ma tantx huma daqshekk qawwin, mbagħad għandek ukoll immigranti li tiġibuhom il-kumpaniji. U hemmhekk fejn qiegħda il-problema m'għandix xejn kontra dawn l-immigranti li tiġibuhom il-kumpaniji, biss ġie kriyat mudell ekonomiku perikolus ħafna. Ġie kriyat mudell ekonomiku li għandek importazzjoni ta' immigranti b'mod legali daw mhux illegali. Naħseb fuq daw have to worry biex inżommu l-pagi baxxi. U dik il-verità biex inżommu l-pagi baxxi. Allura biex inżommu l-pagi baxxi tal-Malti. Allora tgħidna x'għandna full-employment, nħu pjaċir nisma' li għandna full-employment. Bla dubju. Imma qed induna mbagħad li tinżommu l-pagi baxxi kontrattuni biex inti l-fermiera tibqa' tħallashom ftit soldi bil-data minflok qed nollu l-ħlasijiet tal-Maltin. U nasib kun ollu ħlasijiet tal-Maltin jibdew sibu f'ċertu ġobbijiet li ħadd. Żgur, le, mhux hekk għax tagħmel kuraġġ ta'. Right, imma ħseb din hija l-problema li hemm. U din hija problema gravi li qed taffettwa l-poplu Malti qed tġib ċertu sens qawwi ta' anti-migration. Li ħażin. L-immigrazzjoni għandha affarijiet tajbin aħna. Għandha tkun kontrollata u tara xi. L-immigrazzjoni dejjem tkun kontrollata. L-immigrazzjoni għandha kontroll fil-wasla u fit-tluq. Dik aħna tlifnieh. Dik li huma immigranti illegali tlifnieh, hemmhekk fejn għandek il-periklu. Għax l-għandek kontroll fil-waslu u qasdi. Imma f'daw ma għandna kontroll fil-waslu. Żgur, kulħadd lejaf. Imma daw mbagħad qed nużawhom biex imwaqqgħu il-pagi tal-Maltin. Li jisnot. Qed nitkellmu suppost fuq gvern soċjalista. Lum ġi kellimni xi ħadd jaħdem fis-security, għalli fis-security hemm gradi differenti, nies jagħmlu l-istess xogħol. Imma inti taħdem mal-gvern titħallas rata mod. Jekk inti taħdem mal-privat l-istess xogħol, titħallas rata ħafna inqas. Barra l-privat barra li minna taħadmek qed jieħu fuqek qed jitħallas għax il-gvern naf ħannejtek, il-gvern qed jagħti 15 euros issi jew ma nafx kemm. U lejlu jtaħħa. U lejlu teħteni u ma nafx kemm. Allura jiena hekk niskantal fejn m'għandhomx daw ħaddimhom dirett il-gvern. Mhux hekk għandha tiġi. Jiena sorry ta' kemm jista' jkun nagħtu l-flus lill-ħaddiema. Imma huwa forsi mhux qed nitkellem sens komun. Ma din hija r-realtà llum li għandna xi pajjiżna. Hemmhekk fejn l-immigrazzjoni mbagħad tibda tmur out of control, kulħadd jibda jkun hemm. U qed tintuża b'mod ħażin. Ma ħansaqsik domanda oħra ma ftit ilu supplementari, ftit ilu il-kap tal-Lady PD Sandra Gawċi tkellmet fuq Joseph Muscat, insomma xi jisu ma ċattaħx il-partit tiegħu qalet jekk joħroġ waħdu joħroġ mal-friks l-oħra li hemm. Speċi di, x'taħseb fl-aħħar naħseb għandna iktar ikollna nies. Nirringrazzjak għall-kumment li għamlet li aħna friks, vordieri, ma ċara xejn, vordieri. You know, good luck. Kull ma ngħidilha Sandra Gawċi minn hawn nawgurala bħala kandidata għall-elezzjonijiet, vordieri. Ġajet jiena jekk għal xi nies Sandra Gawċi tidher bħala vot ta' protesta, why not? They should vote for her.
Alright. Nibqa' nemmen, nibqa' ngħidlek u nibqa' nemmen li biex titkisser is-sistema u jitwassal messaġġ lill-partiti biex jibdew jisimgħu in-nies, uħorġu votaw L-iżgħar. Jew indipendenti jew żgħar. Mela, tittati xi messaġġ lit-telespettaturi biex jivvutaw lek l-aħħar għandek bżonn. Nagħmel irid jivvota li nirringrazzjah minn rċitin il-1 jistajtin it-2 jistajtin it-3 il-4 u l-5 ma ġara xejn anke minn mhux se jivvota li xorta nirringrazzjah. Ma ħriġtaw bl-ebda ambizzjonijiet, ħriġtaw biss biex nipprova Tat il-kontribut tiegħek. kontribut tiegħi lejn pajjiżi u nafhem. Ma, nirringrazzjak ħafna tal-li kont magħna l-lejla, nawguralek għall-elezzjoni, Grazie. u forsi jekk Alla jrid iktar il-qoddim jew wara l-elezzjoni jerġa' jkun ċans nagħmlu diskussjoni oħra Bil-qalb kollha. u naraw l-andament x'ikun ġara. Bil-qalb kollha. Grazzi ħafna. Grazzi. Nirringrazzja t-telespettaturi tal-li kienu magħna l-lejla u nħeġġixkom biex tarawna wkoll fil-programmi li jmiss. Grazzi ħafna.